Identità hija l-Aġenzija tal-Gvern responsabbli għal ġestjoni tal-identità taċ-ċittadini u r-regolamentazzjoni tal-proċessi relatati mal-persuni li jidħlu f'Malta. Fil-paġna tal-website tagħha Identità tajt li għandha lan li tikseb l-ogħla livell ta' eċċellenza fis-servizz mingħajr ma tikkomprometti s-sigurtà. Iżda l-ġurnal Malta Today fl-editorjal tiegħu jgħid li mhuwiex f'pożizzjoni li jiddetermina jekk dawn l-għanijiet intlaħqux aktar u aktar wara l-iskandlu li jinvolvi indirizzi residenzjali folots fornuti minn barranin, skandlu li jikxef djufija kbira fejn tidħol is-sigurtà. Id-Deputat Nazzjonalista Albert Buttigieg ippubblika fuq il-medja soċjali diversi jittri bl-indirizz tad-dar tiegħu fuqhom iżda indirizzati lil nies b'ismijiet Indjani li qatt ma jgħixu fil-proprjetà tiegħu. Buttigieg mhux l-uniku persuna li rċieva posta bħal din. L-istess editorjal jgħid li l-avukat Jason Azzopardi ilu li tefa' dawl dwar dan l-iskandlu enormi li involvi madwar 18,000 karta tal-identità falsa maħruġa bl-għajnuna ta' uffiċjali ta' identità. Jekk dak li qed isostni Azzopardi huwa minnu, is-sigurtà tal-pajjiż tassew ġiet kompromessa, tistqar il-Malta Today. U jkun żball gravi jekk il-Ministru responsabbli mill-Aġenzija Identità Byron Camilleri sempliċiment jinjora dawn l-akkużi, aktar u aktar meta individwi oħra qed jersqu bittri li waslu fid-djar lil nies li ma jafux jew li qatt ma jgħixu fil-proprjetà tagħhom. L-editorjal jgħid li għall-inqas Camilleri għandu dmir li jispjega x'qed jiġri u x'jippjana li jagħmel dwar dan l-iskandlu filwaqt li kritika b'saħħa is-silenzju kontinwu tiegħu. Is-skitt tiegħu huwa aktar problematiku meta wieħed iqis li maġistrat riċentement talab lil pulizija biex tinvestiga żewġ uffiċjali tal-Aġenzija Identità li kienu qed jiġdu f'każ kontra ċittadin Eġizzjan u li taw verżjonijiet konfliġġenti taħt ġurament. Il-Malta Today tajt li wieħed kien jassumi li Identità kienet tagħmel il-homework tagħha sew qabel tipproċessa u toħroġ karta tal-identità lil xi individwu barrani u għalhekk li teħtieġ investigazzjoni bir-reqqa tal-Pulizija biex jiġi determinat jekk l-abbuż hux qed isir minn uffiċjali ta' identità u jekk iva kemm huwa mifrux dan l-abbuż. L-editur tal-Malta Today jistqar illi ikun x'ikun il-każ Byron Camilleri ma jistax jibqa' bħal magħluq dan għaliex bi skandlu ta' proporzjonijiet kbar kif qed jiġi allegat, is-sigurtà nazzjonali ta' Malta qed tiġi kompromessa ma' kuljum li jgħaddi.